taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Dejjem l-istess din. I kienet timxi kuljum sal-iskola fejn ta' sikwit kienet tara raġel anzjan bil-qiegħda fuq bank tal-injam. Kuljum kienet issellimlu u hu kien jitbissem u jselmilha lura. Kienet tisma' lin-nies isejħulu Sur Geġweġ, forsi għax il-ħwejjeġ li kien jilbes kienu jkunu geġwiġija ta' kuluri li rari jaqblu. Kien il-ġimgħa filgħodu, Donna ħarġet kmieni mid-dar apposta biex ikollha ħin tkellem lis-Sur Geġweġ qabel ma jsir il-ħin għall-iskola. Bonġu Sinjur, qaltlu Donna. Bonġu Sinjorina, għalila s-Sur Geġweġ. Il-kelb ċkejken kannella li kellu ħdejn saqajh nebaħ donnu biex jisellem lil Donna. Donna poġġiet bil-qeda ħdejh fuq il-bank. Jiena Donna, inti x'ismek? Jien jisimni Joseph imma n-nies isejħuli Sur Geġweġ. Naħseb għax il-ħwejjeġ tiegħi ikunu geġwiġija ta' kuluri li rari jaqblu. Tenna s-Sur Geġweġ. Kollu kuluri dar raġel li jibes, ara jiena, iktar pulita. Dejjem narak bil-qiegħda fuq il-bank, inti fejn toqgħod staqsitu Donna. Jiena hawn noqgħod u norqod fuq dan il-bank għax id-dar tiegħi kienet inħarqitli, qal is-Sur Geġweġ. Donna tħassritu. Komplew jitkellmu fuq l-ikel favorit tagħhom u meta sar il-ħin għall-iskola b'dispjaċir kellha titlaq minn ħdejh. Donna ma kienx ħsiebha fil-lezzjonijiet tal-iskola, moħħha kien fis-Sur Geġweġ u x'setet tagħmel biex tgħinu. U intom toqgħodu taħsbu fuq affarijiet differenti waqt il-ħin tal-iskola. Naħseb hu żgur mhux ħatoqgħod il-ħin kollu moħħok fl-għalliema u x'inhi tgħid. Donna kienet tgħix ġo dar sabiħa mdawra bi-ġnien kbir. Kellhom kamra mdaqsa fil-ġnien fejn missiera kien ipoġġi l-għodda, il-bramel taż-żeba u xi affarijiet oħra li ma kinux jintużaw ta' spiss. Kien hemm ukoll saqqu antik. Wara l-iskola kif marret id-dar tagħha, Donna ħarset lejn il-kamra fil-ġnien. Qalet bejna u bejn ruħha, din il-kamra tajba s-Sur Geġweġ għalmenu jkollu fejn jistkemm ix-xita mill-ksieħ u n-nida li taqa' mal-lejl. Dejjem aħjar minn dak il-bank jibes tal-injam. Irġajna, min jaf x'iridu issa.